In-neutrophils jew phagocytes jagħmlu 70% taċ-ċelloli l-bojot kollha u jipproteġu l-ġisem minn materjali li jistgħu jidħlu fih bħal mikrobi. Il-phagocytes jibilgħu u joqtlu lil mikrobi bi proċess li jismu phagocytosis. Il-monocytes jagħmlu 4% taċ-ċelloli l-bojot u huma dawk iċ-ċelloli li għandhom nukleju forma ta' fażola. L-irwol tagħhom hu li jibilgħu lil batterji li jidħlu fil-ġisem. Huma kapaċi jaħarbu mill-kapillari tad-demm u jmorru f'partijiet tal-ġisem fejn ikun hemm infjammazzjoni biex ikomplu jimmultiplikaw u jipproteġu lill-ġisem. Il-platelets huma partijiet miċ-ċelloli li jgħinu lid-demm jaqgħad meta jkun hemm qasma. Dawn jgħixu biss bejn 8 u 11 il-ġurnata. Il-linfocytes jagħmlu 24% taċ-ċelloli l-bojot, dawn ukoll jipproteġu lill-ġisem minn materjali barranin. Hemm żewġ tipi ta' linfocytes li huma t-T lymphocytes u l-B lymphocytes. Wara li segwejna dik l-informazzjoni dwar minn xinu magħmul id-demm issa ġejna hawnhekk fil-laboratorji tad-demm u jien ħaniltaqa' ma' Rami li huwa xjentist mill-Palestina, però ilu jgħix Malta 20 sena u ilu jaħdem hawnhekk f'dawn il-laboratorji għal dawn l-aħħar 13-il sena. U se nistaqsi lir Rami jiena l-ewwel nett insellimlek u nirringrazzjak talli lqajt l-istedina tagħna biex tagħtina din l-informazzjoni. Wara li donaturi ħalli 450 millilitru tad-demm dan jinqasam parti minnu jmur ġo borża li jitlgħu hekk dan l-istabilament fuq u fidejk jiġu 3 kampjuni minn dan id-demm li inti tagħmel ċertu testijiet fuqhom. Nixtieq nistaqsik x'inhuma daw it-testijiet li tagħmel fuq dawn il-kampjuni tad-demm. Il-3 kampjuni li jaslu għandna jkunu żewġ kampjuni li naħdmu minnhom l-screening part ta' donor serology lab tagħna. U l-kampjon ieħor li jagħmlu minnu l-blood groups fil-serology lab. Issa l-screening section aħna iż-żewġ kampjuni jkunu labeled bil-barcodes kif qed taraw hemmhekk u daw il-barcodes l-istess ikunu qegħdin fuq il-boros tad-demm li jkunu marru fil-products lab. L-ewwel ħaġa li nagħmlu f'dawk iż-żewġ kampjuni li ndawruhom fis-centrifuge biex imbagħad nisseparaw id-demm mill-plasma. U aħna t-testijiet li nagħmluhom mill-plasma li huwa l-upper part li qiegħed fuq hawnhekk. U s-second sample li kollna, il-sample liħor li kollna nisseparaw il-plasma u nagħmluha f'kampjuni li huma labeled bl-istess barcode li jkun labeled bih is-sample. U dawk aħna li nagħmlu bihom nifriżawhom daw il-kampjuni żgħar u nħallhom stored għal-referenza meta jkollna bżonn jekk ikun hemm xi transfusion li ħaddin għalalu xi marti jew xi ħaġa fl-isptar, huma jiġu jistaqsuna jgħidulna intom kellkom dik il-borża b'dak il-barcode irridu nerġgħu nittestjaw. Aħna jkollna da sample friżat li nistgħu nerġgħu nagħmlu t-testijiet minnu jekk ikollhom bżonn. Issa, is-sample ieħor li nagħmlu minnu t-testijiet. Issa t-testijiet li nagħmlu aħna il-mart li niskrinjaw għalih l-HIV, il-hepatitis C, il-hepatitis B u s-syphilis ukoll. Il-hepatitis B aħna nagħmlu żewġ tipi ta' hepatitis B. Nagħmlu l-HPSAG li huwa nittestjaw għall-virus stess kif naqbdu l-virus l-antigen tiegħu u nagħmlu marker ieħor bħala اللي هو الانتي اتش بي سي اللي هو الماركر tal-hepatitis B. ما نقبضوش الفيروس تيست، نقبضوا الانتي بودي تيعو اللي هو اللي يجي produced by the donor jekk ikun infettat bih. Issa اللي nagħmlu aħna għandna dawk il-fully automated machines kif taraw hawnhekk. Issa il-fully automated machines dawk ikollna aħna minn hawn ġew ikollna ir-reagents li nittestjaw bihom qegħdin hawn. Dawk huma refrigerated compartments, ikunu reagents qegħdin ġewwa fihom
u m'għandniex bżonn noqogħdu nirfgħuhom reagents u nagħmluhom storage. Aħna kellna magni qabel li nagħmlu reagents fil-bidu tal-ġurnata u mbagħad kellna naħħuhom fl-aħħar tal-ġurnata u nitfgħuhom fil-fridge. Imma issa dal-aħħar ġibna dawk il-magni li huma iktar sophisticated bħala testing u iktar advanced biex nistorjaw anke s-samples joqogħdu on board during the night. Ġifieri m'għandniex għalfejn noqogħdu naħħuhom fl-aħħar tal-ġurnata biex nistorjawhom fil-fridges. Issa illi nagħmlu aħna is-samples nordnawhom ġewwa l-magna hawnhekk għandna special programs hawnhekk fil-magna patient order. Mbagħad għandna dawk il-carriers ikunu bil-carrier number u bil-position number. Nordnawhom aħna bħala carrier number u l-position number. U dan il-barcode li kollna fuq is-sample niskenjaw ukoll. Issa xi ħaġa tajba li fihom dawk il-magni li ma kellniex fil-magni ta' qabel għandhom positive identification. Illu aħna jekk jiena niskanja s-sample f'position 1 u mbagħad biżbal nitfa' position 2, il-magna ħadd induna. Illi ħatajt li dak is-sample qiegħed f'pożizzjoni ħażina għax jien mbagħad wara li nitfa' s-sample law taqra l-barcode hemm ġew ukoll kif nitfa' is-sample. Mbagħad nornalu t-testijiet panel, HBsAg, HBC, hepatitis C u l-HIV u s-syphilis. U nagħmlu add order. Hawnhekk kif nitfa' dan? kemm intija issa kemm intija s-sample u mbagħad tieħdu il-carrier u tiskanja u tipproċessa s-sample hemm ġew. Kif ikollna riżultati bħal dan ir-riżultat pereżempju li qed nimmarka fuq il-magna. Dan din nipprintjaw kopja mir-riżultati, nieħdu mbagħad indaħluhom fis-sistema tagħna li hija n-netwerk tagħna li huwa l-Proġiża, dak il-netwerk ikun connected mal-product lab ukoll. Issa kif indaħlu r-riżultati u mbagħad kollega ieħor milli jaħdmu miegħi idaħħal li second entry tiegħi biex jiċċekkjani jekk daħħalx kollox sew jew le u jiċċekkja li r-riżultati wkoll. U mbagħad huma mill-products lab jkunu jistgħu jixxiftjaw id-dem jagħmlu lu distribution għal sptari u għal sptarijiet l-oħrajn. Issa, jekk hemm xi ħaġa ħażina fil-borza tad-dem, jiena ħajindikali hawnhekk fit-testijiet li x'ismu u ħandaħħal ir-riżultat pożittiv hemmhekk. Issa jekk indaħħal ir-riżultat pożittiv għal dik il-specific sample jew specific bag ħat jiġi discarded mill-products lab għax ħat immarkalhom li pożittiva u l-label li ħajoħroġ label ta' discard. Mhux ħajoħroġ la label ta' distribution biex ikun jista' jmor l-isptarijiet l-oħrajn. Waħda mix-xjentisti li qed niltaqa' magħha hekk ġo dan il-laboratorju hija Janet Degwara li hija Diploma Medical Lab Scientist. Qed narak taħdem hawnhekk fuq din il-magna Janet, tista' tgħidilna x'tagħmel din il-magna? Dil-magna bażikament tittestja għal blood groups u anka għal tagħmel testijiet oħra l-antigens oħra. Meta tgħid blood group ġifieri testing of antigens. U anka għal dawk huma proteini oħra li nsejħulhom antibodies. Hija fully automated system, ġifieri ħadd tagħmel kollox hi, ġifieri it-test tagħmlu hi flok ġifieri ħajsir manual ovvjament ħadd tagħmlu hi sal-aħħar. U anka ħadd taqra ġifieri r-riżultat ħadd tujulek hi.